il-Kantiku ta' Marija Magnifikat. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja għax hu issa tani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera l-qawwa ta' Drijew xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-għonja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil Misrijietna Ris Abram u nislu għal dejjem.